Hello tfal, kif intom? Tajjaġ, Għala, għax tbeżzaħħili. xiex? Ma nafx, Kif ma tafx? Il-min sem bezzalek. lil din il-bajda jew aħjar xem fija. Mela dik hemm xi ħaġa fiha? Mem xejn, jiġifier jieni li dal-ħin kollu nżomm mal-xejn. Dik ħaddublek fidejk. Id-dub, u taġu fija jdub ukoll. U leja ħasra, dik bajda ta' ċikkolata. L-aħwa, it-tiġiġa qed tagħmel bajda ċikkulata. Mel issa ngħidilha forsi tagħmilli xi tnejn frawli u l-karamell. U mhux hekk, tal-larinġ, tad-dullieħ, mela. Iva, mbagħad immur inbieħhom is-suq u nsiru sinjuri. Ommi ma kemm jiġri moħħok. Mela u xi tiġiġa tbit il-bajt ta' ċikkolata bil-larinġ bid-dullieħ. Mel int giddieba. Kiddieba, mhux inti ħriġ bl-idea li tiġiġa tbit il-bajt tal-araħi. Isni metlek xejn. Allura din minn fejn ġibta? Mhux minn tal-grocer. Kellu bajt ta' ċikkolata, kellu fnik u kellu bajta kbira daqshekk. L-aħwa, ara daqsix kien fija t-tiġiġa mela? Imma kif daħħal ta' frasek li dan il-bajt ta' ċikkolata jbidhom it-tiġiġ. Mela min ibidhom? U xibidu, din jagħmluha fil-fabriki u bħala jagħmlu eluf, fim tista'. Jiġifieri t-tiġiġa? Terġax tibda bit-tiġiġa. It-tiġiġa ma tbix bajt ta' ċikkolata. Le. Le, ajma, xkull kedda t-tini. Kif intom tfal? Edin id-dar palissa? Għax il-ċirkostanzi jekk jippermettu. Imma l-lum hija ġurnata vera speċjali għax il-lum għam sidna Ġesu Kristu mill-mewt. Imma l-fej qegħdin id-dar. Mhux ħabba dan il-virus. Isma, l-annimali jieħtuh il-virus. Għax qed ninkwieta għat-tiġiġa. Ommi, ser terġa' tibda bit-tiġiġa. Ma kienx bajda li tajtek? Oħjar tajtek figolla minn flok. Sis, Figolla! figolla xini? Issa sew, il-figolla tkun isa torta tal-lews, tkun mimlija bl-intrita u bil-ġenu fuq jew inkella biċ-ċikkolata. Fimt? Le. Impossibbli qatt ma rajt figolla. Bħal da żmien il-ħwienet ikunu miksijin bihom u tgħix kemm ikollhom forom ta' annimali. Forma ta' annimali? Mela, ikun hemm il-fnik, ħrief, asafar. Ġibli waħda minn dawk. U mela, issa nixxilek waħda. Waħda kbira ta'. Ħalli fidejja u nġiblek waħda kbira. X'forma trida? Ta' tiġiġa. Ma nixxilek xejn. Uwejja, ta' tiġiġa żgħira. La żgħira u lanqas kbira. Uwejja. Ommi, alright. Ara ħanejdlek x'ħan għamlu. Issa nagħmellek waħda speċjali jien. Yes! U ekku tfal, bħalma wetti il-Kevin ħabba l-figolla, issa wasal il-ħin biex nsajruha fl-imkien. U għal daqstant għandna bżonn 400 gramma tqiq self-raising, 150 gramma marġerin, 150 gramma caster sugar, 2 bajdiet, nofs oxra tal-ummija, nofs kuċċarina assenza tal-vanilla u ftit żgħira melħ. Li ser nagħmlu issa tfal, se narblu it-tqiq l-400 gramma tqiq self-raising ġal-kontenitur. Wara taqbdu l-150 gramma marġerin u ddaħluh fit-tqiq. X'in tkunu ħaddimtu l-butir sew ma' tqiq, komplu tfgħu il-kumplament tal-ingredjenti. Palma jgħidu tfal, l-idejn li maref tal-fidda. Allura, tiddejqu xejn tħawdu bidejkom. L-importanti li qabel tkunu ħsiltuhom sew. Wara li aġint l-aġina, impoġġija fuq karta forno u mpoġġija ġol friġġ għal madwar siegħa.
Għal-mili tal-figolla għandna bżonn 135 gramma lews midħum, 85 gramma caster sugar, 50 gramma icing sugar, nofs kuċċarina assenza tal-vanilla, nofs bajda u nofs qoxra tal-lummija. Kull manna nagħmlu huwa li nitfgħu l-ingredienti kollha flimkien. U nħawdu kollox b'daqqa. Wara li għaddiet siegħa noħroġ l-għaġina minn ġol friġġ. Li ser nagħmel issa, ser impoġġi ftit żgħira tqiq fuq il-mejda biex l-għaġina ma teħillix. Kif ukoll impoġġi naqra tqiq mal-lenbuba. Nikkalkula nofs l-għaġina u nibda naħdimha. Tajjeb li l-għaġina ma tantx inħamilha daqshekk irqiqa, għax inkella jkun iktar faċli li tinqasamli. Impoġġi l-forma u naqtaħħa. Il-kumplament tal-għaġina inneħħih. Jekk ovvjament ma jkollkomx forma, tistgħu wkoll tpenġu fuq biċċa kartonċina u taqtawha bis-sikkina għat-tont. X'in tagħmlu l-forma, taqbduha bil-mod u tagħmluha fin-nofs tad-dix. U terġgħu tirrepetu il-proċess. Timla bl-intrita ġewwa tal-figolla tagħna u tipprova tħalli kullimkien indaqs. Apparti hekk, tajjeb li mat-tarf tipprova tħalli qisu wisa ta' seba' ħalli l-intrita ma toħroġlokx il-barra. Qabel nagħlqu il-kumplament tal-għaġina, tajjeb li nagħmlu ftit ilma mad-dawra. Biex ikunu jistgħu jeħlu flimkien. Ekku, naqbad il-forma u tpoġġuha fuq l-oħra. Wara li nkun xelt il-forn minn qabel, nista' ndaħħal il-figolla tiegħi fuq 170 grad Celsius fil-forn għal 20 minuta. Issa ser nitfi l-forn u noħorġu l-figolla biex niddekorawha flimkien. Iċ-ċikkolata dewi binija u issa ser impoġġija bil-mod fuq il-figolla. Tajjeb li qabel niddekoraw il-figolla inħalluha tiksaħ. U issa wasal il-ħin biex niddekoraw il-figolla. Ovvjament, tistgħu tkunu kreattivi l-mod ta' kif tixtiequ intom. Eżempju, jiena ta' parsi taħt ħanamlu ħaxix. U ekku tfal, dan huwa r-riżultat tagħna. U tgħiduli qalb il-ħafna forom li semmejna waqt il-programm għax għażilt il-ħaruf. Pjuttost għażilt il-ħaruf għax Ġesu huwa l-ħaruf tal-Alla. Fl-antik kienu jagħmlu figolli. U mela, din hija tradizzjoni antika ħafna. U fl-antik kienu jagħmlu bajt ta' ċikkolata. Naħseb, għalfejn? Allura x'għandu x'jaqsam il-fenek?
Il-fenek huwa marbut ma' tradizzjoni ta' pajjiż ieħor. Għalhekk bl-Ingliż jgħidu the Easter Bunny. U bil-Malti x'ngħidulu? Ma nafx. Hawn Malta ma tantxu daqshekk popolari. Imma Malta għandna fnik. U m'għandux jaqsam. L-Easter Bunny huwa simbolu tal-għid tal xi pajjiżi oħra. Allura nistgħu nagħmlu figolla forma ta' fenek. U mela tista' imma li jekk differenza ħa tagħmillek il-forma. Imma l-figolla tal-fenek tkun ittieb. Ittieb, dik mill-istess taħlita jaħasra tkun. Allura l-fejn jagħmluhom forma ta' annimali. Biex jidru sbieħux, apparti ta' fenek, jagħmlu wkoll forma ta' offa, ta' sirena u ħafna aktar. Forma ta' tiġiġa jagħmlu. Terġax, tibda bit-tiġiġa. Rajt figolla forma ta' ħaruf u fuqha kellha bajda ta' ċikkulata. Mela l-ħaruf ibit. U le, xi bit? Dak jagħmluha bħala dekorazzjoni biex iżejnu l-figolla. U li ma tikoll l-ewwel il-bajda jew il-figolla? U x'differenza tagħmillek? Mhux skont xi jkollok update. Għax inti dejjem tgħidli biex il-bajda noħduha filgħodu mal-breakfast. Imma dik mhux bajda li niklu s-soltu. Iġifieri ma tikolix? Le, tikola. Allura nista' nikola fil-breakfast. Aħjar le, filgħodu u d-bajda tas-soltu. U allura l-oħra meta nikola? U kula meta trid. U jekk inkun irrida mal-breakfast? Mamma mija! Ħawwadni ħanifmek. Ara hi, jiena tlaqt. Tek fejn marret? Nista' nieħu biċċ-issa! Le! U ejja, lanqas il-bajda! Insemmilkom tfal kif intom? Nittama li tinsabu tajbin. Naf u aħna u nifmu li dan iż-żmien mhux xi żmien sabiħ ħafna, għaliex ħafna minna qegħdin imsakrin ġewwa ma tantx nistgħu noħorġu. Ma xorta nistgħu naraw x'nagħmlu biex nieħdu pjaċir, anki d-dar. Pereżempju nagħmlu xi ħobbi sabiħ. Aħna nħobbu nagħmlu ħafna il-maġija. U allura illum xtaqt nurikom xi biċċa maġija sabiħa. Hawnhekk fidi għandi kobba suf. U minna ħanieħu biċċa illi ħanaqtawa u din il-koppa suf jan sejħula din l-ispaga twila li għandna hawnhekk tfisser il-ħajja tagħna. Il-ħajja tagħna għandha l-bidu u wkoll għandha tmiem. Imma aħna ma nistgħux nikkontrollaw la meta nitwildu u anqas meta nmutu. Imma nistgħu nikkontrollaw biss dak li jiġri fin-nofs. Ħanurikom xi ġifieri. Fil-ħajja tagħna ikollna ħbieb tajbin u ikollna wkoll ħbieb ħżiena kultant. Fil-ħajja tagħna ikun hemm eżamijiet li ngħaddu minnhom u jkun hemm eżamijiet li ma ngħaddux minnhom u nfallu. Fil-ħajja tagħna jkun hemm ġranet sbieħ fejn jiġru barra fil-kampanja u jkun hemm ġranet fejn bħal da żmien ikollna noqogħdu d-dar. U allura meta l-ħajja tagħna tibda tkun ħafna b'dawn il-ħafna diffikultajiet nibdew ninkwetaw. U ħafna drabi tfal nibdew naħsbu illi d-dinja ħataqa' fuqna u l-ħajja tagħna spiċċat bħal din il-kobba mħabbla kollha u qiegħdi illi ma nistgħux nagħmlu mod ieħor ikollna ħajja sabiħa. Imma fil-verità fil-ħajja tagħna hemm xi ħadd illi intom żgur tafu min hu, Ġesu, illi jekk lil Ġesu ninkluduh fil-ħajja tagħna u nafdaw il-problemi kollha f'idejh, il-ħajja tagħna terġa' tingħaqad u ssir sabiħa kif qatt kienet qabel. U hekk tridu tagħmlu intom ukoll. Imma mhux biss, bħalissa għandkom ħafna ħin id-dar tfal, u allura rridu aħna li din il-ħajja sabiħa li għandna naqduha mal-kliem sabiħ ta' Ġesu. Afdaw fija, hekk inqalilna. U meta nafdaw fih u ndaħlu lil Ġesu it-talb fid-dar tagħna, id-dar tagħna tieħu il-ħajja. U allura nixtiequlkom ilkoll lejt it-tajjeb! X'ġara lek ħanini?
X'inti kwiet? Zejn. U le, mhux xejn, stoltu mhux hekk tkun. Ħi, jien iddejjaqt ma nagħmel xejn. U le, x'ma tagħmel xejn. Taf kemm hemm affarijiet li tista' tagħmel. Tista' eżempju tpinġi, tagħmel xi craft, jew inkella tista' wkoll tikkuntattja lin nanni tiegħek permezz tat-tablet. Imma nista' nieħu biċċa figolla. Mela inti dejjem fil-figolla moħħok, jekk ħad toqgħod tiekol biss, ħad tagħmel ħażin għal saħħtek. Imma jien irrid nagħmel xi ħaġa differenti. Ġibajt nara television. Ara, ħanejdlek x'nagħmlu. Trid forsi naqraw storja flimkien. Iva, inti dejjem tgħid l-istejjer sbieħ, iva. Qed tara kif sibna xi ħaġa biex ngħaddu l-ħin. Kien kmieni l-ħadd filgħodu. In-nisa kienu sejrin dejn il-qabar ta' Ġesu. Kienu ħadu magħhom vażett bil-fwieħa biex il-qabar ikollu riħat fuq. X'inwasslu ħdejn il-qabar baqgħu skantati. Min kien li warrab il-biba li kienet qed tagħlaq l-ar? Xi ħadd kien mexxija. In-nisa baqgħu deħlin ġewwa. L-istaġib tagħhom irdoppja. Il-ġisem ta' Ġesu m'għadux hawn. Imbagħad derilhom anġlu. Tibżgħu xejn, qalilhom. Naf li qegħdin tfittxu lil Ġesu, imma Ġesu m'għadux hawn. Reġa' ħajja, kif qalilkom hu stess. Marru issa u għajdu l-ħbib speċjali tiegħu. In-nisa ġrew b'kemm saħħa kellhom. Dan kien l-aħħar jum tal-ferħ għalikom ilkoll. X'taħseb? Għaġbitek? Iva, imma xi affarijiet ma fimtomx. Ara, ħanejdlek x'ħanagħmlu. Ejja nċemplu l-Fader Mark. U jkun jista' jispjegalek aħjar. Iva, hekk nagħmlu. Ħanċemplulu. Hello? Hello, Fader Mark? Hello. Hello, Fader Mark, qed tismani? Iva, kif intkom? Tfal, nittama li tinsabu tajbin. Illum qed niċċelebraw il-festa sabiħa tal-Għid il-Kbir. Marilyn u Kevin qaluli illi kien hemm diffikultà żgħira għax Kevin ma kienx qed jifhem sew l-istorja li qalet Marilyn tal-Għid il-Kbir. Allura jien ħsibt li nispjegawha b'xi ħaġa sempliċi ħafna. L-Għid il-Kbir b'tibeg. X'timmaġinaw? X'taħsbu? Araw ftit din tfal. Tafu tibeg kif tkun? U hija magħmula minn affarijiet differenti. Għandek it-tikketta, l-ispaga u t-tibeg bit-trabta t-teġo fija. Ħanħarsu lejhom ftit. Din hija it-tikketta, it-tabella tat-tibeg. Fuqha ikun hemm miktub ta' xi xinu it-te. F'dan il-każ huwa pure green tea. Imma da x'għandu x'jaqsam ma' Ġesu. Tiftakru kemm titli differenti kienu jagħtu n-nies lil Ġesu. Kristu, Messija, Liben ta' Alla, Salvatur, bin il-bniedem, kemm titli differenti. Imma l-iktar titlu importanti għalina huwa li salvana mid-dnubietna. Dik hija l-istorja tal-Għid il-Kbir. X'ikun hemm iktar fit-tibeg minn barra it-tikketta. Ikun hemm l-ispaga. L-ispaga li torbot it-tikketta mat-tibeg. L-ispaga torbot. Ġesu wkoll kien marbut imma mhux mad-dinja. Ġesu kien marbut mal-missier, ma' Alla, u propju li għalhekk Ġesu jgħaddi minn dan kollu. Għalhekk Ġesu jagħżel li jmut għalina biex lilna wkoll jorbotna, imma mhux mad-dinja, jorbotna miegħu biex iwassalna wkoll għand Alla.
U għal xiex ġie fid-dinja Ġesu? Diġà għedna għalfejn ġie biex jisalvana. U min xiex jisalvana? Jisalvana mid-dnub. Hawnhekk tfal għandi dak li jkun hemm fit-tibeg, it-te, mhux vera, il-weraq tat-te infarrak. Meta dan nitfaw fit-tazza, x'jiġri tfal? L-ilma ma jibqax ċar, imma l-ilma jibda jitħammeġ. U aħna fil-ħajja tagħna meta nagħmlu id-dnub l-istess ħaġa li jiġri u x'vera. Aħna nkunu bħal dik it-tazza bl-ilma ċar, bl-ilma sabiħ, imma meta nagħmlu id-dnubiet, meta nagħmlu n-nuqqasijiet, insiru bħal din it-tazza bl-ilma naqra maħmuġ, għax id-dnubiet l-ilna iħamġuna. Imma tfal Ġesu ġi fid-dinja biex ineħħilna dawn id-dnubiet, biex isalvana minn dawn id-dnubiet. U x'ġara? X'għamel Ġesu biex isalvana mid-dnubiet? Ġesu mieta għalina. Tafu li l-Ġesu dak li jiċċelebrajna nhar il-Ħadd illi għadda li l-Ġesu jisalbuh. U kulħadd ħaseb li Ġesu spiċċa, Ġesu miet. Imma aħna nafu tfal illi Ġesu ma spiċċax, Ġesu ma mietx. Mhux tal-li ma mietx, tal-li Ġesu qam mill-mewt kif għamlet din it-tibeg. Rajtuh in-nar itir. Hekk qam Ġesu. U meta qam kien hemm ħafna nies illi kienu sorpriżi, kien hemm ħafna nies illi skantaw. U aħna wkoll niskantaw, għax aħna nafu li ma kienx jisħoq ilna li Ġesu imut għalina. Imma Ġesu għax iħobbna miet għalina biex isalvana. Mela Kevin u tfal, dik hija fil-qosor l-istorja tal-Għid spjegata permezz tat-tibeg. Nispera l-ispjegazzjoni tiegħi għaġbitkom u għenitkom tifhmu aħjar din l-istorja tant sabiħa u tant għażiża għalina l-insara. Stay safe u ħudu ħsiebkom, narakom. Isa, x'għandek tgħidlu? Bye u thank you. Qed tara kif issa fimt? Iva, issa fimt kollox. Issa tallimt li l-Għid mhux qiegħed għall-figolli biss. Qed tara kemm int bravu. Issa sar il-ħin biex insellmu tfal kollha li segwewna. Trid tgħidilhom xi ħaġa? Ħebiser lil kulħadd, toqgħodux tiġru barra u waħslu jdejkom ta' spiss. Qed taraw kemm sar li bravu. Ħadna pjaċir tfal li sirna nafukom u li ltqajna magħkom illum. Tinsewx mhux niklu biss, naqra eżerċizzju dejjem tajjeb biex nagħmluh. Ej, dak fejn mar? Marilyn! Aw! Fejn il-figol? Okej, sibta? Oh, saħħa tfal!